Skont Simon Busuttil l-eluq tal-Power Station tal-Marsa hija frott ħidmet il-Partit Nazzjonalista. Dan qalu waqt attività politika fil-pjazza ta' Buġibba wara żewġ deċenji li matulhom sar ftit li xejn fis-settur tal-enerġija. Il-Power Station illi tefa' ma tfijiex minħabba investiment li jagħmel il-Partit Laburista, tfija mħabba investiment li jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Ingan ikbar minn hekk ma jistax ikollok. Ingan ikbar minn hekk. L-attività politika bit-tema Namlu differenza saret wara ġranet li matulhom Simon Busuttil għamel żjarat mingħajr ma stieden mezzi tax-xandir indipendenti. Fosthom żjara fil-fabrika Toli, f'Ħall Safi, fl-arkivji notarili u saħansitra Għawdex meta ħareġ l-iskandlu dwar Giovanna De Bono. Minkejja dan Simon Busuttil għalhekk. Ara li kieku jagħmlu bħalna. Kullum kien fejn morru bil-kameras, bil-ġurnalisti. Simon Busuttil tkellem dwar il-każ Giovanna De Bono e kif żewġa wettaq xogħol ta' kostruzzjoni ikkummissjonat mingħajr ħlas u bi flus il-pubbliku lill-kostitwenti tagħha. Sissa Simon Busuttil baqa' ma stqarx x'beħsibu jagħmel dwar dan il-każ, iżda xorta għalhekk. Aħna l-ewwel nies li ngħidu dak li hu tajjeb huwa tajjeb u dak li hu ħażin għandek tajt li huwa ħażin. Simon Busuttil beħsibu jkompli ikaxkar saqajh u jastjeni milli jieħu deċiżjoni dwar il-post ta' Giovanna De Bono fih dan il-Partit Nazzjonalista. Dan anka wara li kien żvelat SMS minn kuntrattur mibgħut lill-eks Ministru Nazzjonalista wara li żewġa allegatament ma bedix jaqbad it-telefon. Attitudni differenti għal kollox minn dik li adotta fil-każ ta' Michael Falzon u Nino Zammit. Wara l-eżitu tal-investigazzjoni tal-Pulizija, jiena nara xi jkun ir-riżulta u nieħu d-deċiżjoni illi hija mistennija minni skont l-standards illi jiena ili nitkellem fuq. Fuq kollox spikkat din l-għajta indirizzata lejn it-tmexxija tal-pajjiż. Arroganti! Arroganti! Arroganti!